Laburista jrid l-aqwa relazzjoni mal-bdiewa u r-raħala. Flaqa l-bdiewa u r-raħala fil-Busket il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li dan il-qasam għall-Partit Laburista mhux għar-rimi. Joseph Muscat spjega lil dawk preżenti l-proposti fir-roadmap Laburista l-qasam tal-bidja fejn qal li l-Partit Laburista se jara li l-bdiewa Maltin ma jkunux żvantaġġjati. Għalhekk Joseph Muscat qal li gvern ġdid se jara li jkun hemm level playing field għall-bdiewa lokali. Joseph Muscat semma wkoll kif l-awtorità li se tieħu post il-MEPA trid tifhem il-bżonnijiet tal-bidwi. Li l-awtorità li ħatieħu post il-MEPA trid tkun realistika mal-bdiewa. Trid tifhem il-bżonnijiet tal-bdiewa ġenwini. Ġifieri qed nenfasizza bdiewa bona fide, ġifieri ġenwini, mhux minn biskuża tal-bidja irid jagħmel affarijiet oħra ta' spekulazzjoni, dak mhux ħajsib kenn min-naħa tagħna. U għafakkar kif gvern ġdid jaħtar politiku responsabbli għall-bidja. Qal ukoll li se jkun hemm sforz qawwi biex il-prodott Malti jsib ukoll post b'saħħtu fis-swieq barranin. Joseph Muscat semma li permezz ta' fondi Ewropej u oħrajn mill-Gvern Malti se jitniedu skemi sabiex jinkoraġġixxu lil bdiewa part-time. Qal ukoll li l-Gvern ġdid jagħti lil bdiewa u raħħala li qed jaħdmu art tal-Gvern titlu aktar b'saħħtu u aktar fit-tul b'ċens favorevoli sabiex jissaħħu aktar id-dejn il-bdiewa. Joseph Muscat qal li l-Gvern ġdid ikompli jiffaċilita t-trasferiment tal-art bejn bdiewa u raħħala, speċjalment bejn il-membri fl-istess familja jekk l-art tibqa' tintuża għal skop ta' bidja jew trobbija ta' bejjem. Gvern ġdid se jkun qed iniedi wkoll programmi ta' għajnuniet u skemi ta' assikurazzjoni għal bdiewa u raħħala għal ħsarati li jkun hemm minħabba maltemp u mart. Semma wkoll il-bżonn ta' riforma fil-Pitkalija u qal li priorità ta' gvern ġdid se tkun illi jittejjeb l-operat tagħha. L-operat tal-Pitkalija fil-fema tagħna huwa priorità assoluta illi flimkien mal-Pitkala, flimkien magħkom il-bdiewa, naraw illi s-sistema tiġi kif għandha tkun. Tul din il-laqgħa bdiewa setgħu wkoll jagħmlu domandi lill-mexxej Laburista. Dr. Muscat, ħafna din jgħidulna li jekk jitla l-Gvern tal-Labor il-Farmers Market ħajjinala, jiena nixtieqek x'affarijiet għandek dwar il-Farmers Market? Il-Farmers Market, Mrs. Zara, aħna nkunu qegħdin inżommuhom. Hija xi ħaġa li aħna naqblu magħha. Ħanagħmel proviso jekk ma jimpurtax u nixtieq li niftihem sewwa. Il-Farmers Market għandu jkun suq tal-bdiewa tal-prodott tal-bidwi. Il-bdiewa staqsew lil Joseph Muscat ukoll dwar il-pjan ta' gvern ġdid li għandu għall-ilma lill-bdiewa u Dr. Joseph Muscat wieġeb hekk. Imma ma naħsbux li s-soluzzjoni hija li l-bidwi iħallas tal-ilma illi itella. Ma naqblux ma tħaffir ta' aktar boreholes. Alright, ġifieri kull min kellu jirreġistru. L-arloġġi li twaħħlu ħajibqgħu imma maħniex ħan niċċarġjaw tagħhom. Il-mexxej Laburista qal li jifhem minn xiex qed jgħaddu minnu l-bdiewa preżenti u qal li din il-laqgħa li kellu fil-Busket urid l-uġieħ li għaddej minnu l-qasam agrikolu. Waqt li jifhem li tradizzjonalment il-bdiewa ma jivvotawx il-Partit Laburista, jifhem ukoll li l-Partit Nazzjonalista ħa lill-bdiewa for granted. Għalhekk gvern ġdid se jkollu l-bib tiegħu miftuħ il-ħin kollu għall-bdiewa. U aħna li ħankun qegħdin nipprovdu huwa mhux bib fejn wieħed jista' jħabbad, imma bib fejn ma jkollok bżonn li tħabbad għax ikun miftuħ u li jkun lest biex nitkellmu magħkom matul il-5 snin kollha. Intant fit-tmiem din il-laqgħa l-mexxej Laburista għamel żjara qasira fil-lokalità tal-Baħrija. Hemmhekk huwa ingħata merħba sabiħa u tkellem ma' dawk preżenti fejn anke ritratti u firma.